Ħaten id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami spiċċa jgħajjar lil dawk li għandhom fiduċja fil-Partit Laburista u fil-Prim Ministru Robert Abela bħala bċiċen. F'artiklu li kiteb fuq is-sit tal-medja tal-Knisja Newsbook, Kevin Kassar interpreta l-aħħar sarriċ tal-Malta Today li fih il-Prim Ministru żamm fiduċja soda fost l-elettorat u l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech irreġa' naqqas mill-fiduċja. Bit-titlu Id-destin tal-bċiċen, l-eks kandidat nazzjonalista ta' Simon Busuttil kiteb li l-Partit Laburista għandu jirringrazzja l-Alla għal dak li skontu huwa livell baxx tal-edukazzjoni tal-Maltin. Kiteb ukoll li l-Partit Laburista għandu xorti li l-pajjiż huwa mimli bċiċen u li l-partit li tul l-istorja tiegħu ħadem biex is-subien u anki l-bniet imorru l-iskola u jitalmu għallu li dan jaqbillu li s-sitwazzjoni fl-edukazzjoni ma tkomplix tmur il-qudiem. Fl-artiklu li fih kompla jattakka lil President ta' Malta, Dr. George Vella, u qal ukoll li l-Partit Laburista għandu jżarma, Kevin Kassar li jikteb kontra l-Partit Laburista saħa l-imbagħad hemm min mar l-Università iżda mhux jistilla u mhux kapaċi jaħseb ċar. Lil dawn ukoll poġġihom fil-kategorija li jafdaw lill-Partit Laburista. Kevin Kassar li mhux l-ewwel darba kiteb li l-Maltin jivvutaw ħażin baqa' qatt ma nġabar meta ħareġ fl-elezzjoni ġenerali. U għafisser l-istħarriġ tal-Malta Today bħala wieħed li juri rabta diretta u ċara bejn il-livell edukattiv u l-probabilità li tivvota lil Partit Laburista. Skontu iżjed ma tkun edukat inqas huwa ċans li tivvota lil Partit Laburista. Fl-aħħar ġimgħat kien hemm interpretazzjonijiet differenti ta' stħarriġ differenti li kollha urew fiduċja b'saħħitha fil-Prim Ministru u l-Gvern, speċjalment dwar l-amministrar tal-pandemija u l-salvagwardjar tal-impjiegi. Waħda mill-aħħar interpretazzjonijiet uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista kienet din. Dan is-survey sar f'mument fejn il-poplu Malti kien moħħu fil-futbol. Ġifieri, meta il-survey beda fit-28 ta' Ġunju, it-tnejn mhux li għadda ta' qabel sa nhar it-tlieta allura kellek il-Euro għaddejn u il-politika naħseb ħadet it-tieni post f'dak li huwa prioritajiet tan-nies.